B'investiment ta' aktar minn 5 miljun euro ġie ffirmat ftehim bejn Aġenzija Sapport u Dar Il-Kaptan li permezz tiegħu se jkunu koperti żewġ servizzi ta' importanza kbira għar-residenti. Dan il-ftehim li hu validu għal 3 snin se jkollu 4 miljun u 200 elf euro iddedikati għas-servizz ta' respite residenzjali u aktar minn 865 elf euro għar-respite ta' matul il-jum. Dan se jfisser żieda ta' aktar minn 850 elf euro mill-ftehim ta' qabel li kien iffirmat fl-2021 fejn dawn il-fondi jkopru wkoll il-pagi tal-impjegati, taħriġ, trasport tal-persuni b'diżabilità u supervizjoni. Fil-preżent dan is-servizz qed jilħaq 223 persuna b'diżabilità bis-servizz residenzjali u disponibbli kemm bi pjan kif ukoll f'każijiet ta' emerġenza. Persuni b'diżabilità li jistgħu jibbenefikaw minn dan is-servizz jinkludu tfal, żgħażagħ u adulti fejn qabel ma persuna tibda tagħmel użu minn dan is-servizz din se jkollha ċans li tqatta' xi ħin f'Dar Il-Kaptan matul żjara ta' orjentazzjoni. F'kummenti li tat il-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia semmit kif dan kollu qed isir b'appoġġ għax-xogħol li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità madwar pajjiżna. Ir-respite huwa kruċjali huwa il-punt fejn il-ġenituri il-caregivers jerġgħu jieħdu dik l-enerġija li għandhom bżonn sakemm it-tifel jew it-tifla tagħhom ikun għandek il-perjodu ta' missieħ f'Dar Il-Kaptan. Rajna li tul dan is-snin is-servizz kompla jiġibed l-interess tal-familji mantinu għoċin u kien ta' pjaċira ħina bħala gvern li nżidu dan l-appoġġ bi kważi nofs miljun euro biex issa dan il-ftehim li jinġdal aktar minn 5 miljun euro qed ikompli għajn aktar familji. Is-servizz ta' respite matul il-jum se jkun qed jgħin 15-il persuna b'diżabilità bi programm strutturat bi programmi inkluż dwar għajxien indipendenti sabiex jiffaċilita l-inklużjoni tagħhom fil-komunità. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru Mark Musu qal li dan il-ftehim sar l-ewwel darba fl-2015 ma' Dar Il-Kaptan u li issa qed jiġi mġedded għax huwa wieħed importanti ħafna. Huwa ftehim importanti ħafna u essenzjali għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità minħabba li joffri servizzi ta' respite għal dawn it-tfal u allura jagħti dak is-serħan meħtieġ l-inġenituri ta' dawn it-tfal sabiex jkunu jkomplu bil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Preżenti kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Sapport Oliver Scicluna u ċ-Chairperson tal-Foundation for Respite Care Services għal Dar Il-Kaptan Martin Saliba.